Jekk xi kunsilli lokali baqgħu lura, il-Ministeru kellu d-dover li jmur għandhom għax huwa l-Ministeru li qed jonfoq il-flus tal-poplu biex jikkumpensa lill-operaturi l-antiki, jingaġġa konsulenti u jħallas għall-ispiża tar-riforma l-ġdida, bħal pereżempju infrastruttura ġdida u pubbliċità. Fis-sistema l-antika kien hemm biżżejjed affarijiet biex minnhom tittieħed informazzjoni, bħal pereżempju l-magni li jipprintjaw it-tickets li tindika liema rotot kienu popolari. Żgur li din l-informazzjoni kienet tindika li r-rotot diretti ta' Mater Dei u l-Università kienu popolari ħafna. Il-Ministeru Tostingat għażel li joqgħod gallerija jistenna l-kummenti, injora d-data li tagħtu s-sistema l-antika u fl-arroganza tiegħu għażel li jfassar rotot bl-aktar mod dilettantesk. Ippjanar li wassal għal netwerk ta' rotot li affettwa ħażin lil kważi kulħadd, is-settur kummerċjali, it-turiżmu, ħaddiema li jkunu sejrin ix-xogħol, għawċin, nies li jeħtieġu jmorru l-isptar u anke dawk li jkunu qed imorru x'imkien sabiex iqattaw il-ħin ħieles tagħhom f'dawn il-ġranet tas-sajf. Ħafna jqisu li hija tal-mistħija li ma saret l-ebda apoloġija la mill-Ministru Ostingat u lanqas mill-kap tal-Ministeru tiegħu Manuel Delija li kien il-moħħ wara s-sistema tar-rotot li issa ser tiġi mibdula.